Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech għal li l-poplu għandu dritt ikollu uffiċċju tal-Prim Ministru u l-Prim Ministru nnifsu li jimxu bl-ogħla standards u jinvestu l-flus il-poplu baqal u prudenza u mhux fl-interess ta' dawk madwaru. Dr. Grech għal li l-Gvern irid ikun kontabbli lejn il-poplu ma' realtà hi li l-pajjiż għaddej minn żmien fejn il-Gvern m'għandux viżjoni u li ħallas lil barranin biex itoħ viżjoni sal-2050. Il-kap tal-Oppożizzjoni għal li l-Gvern jaċċella biss fil-frodi li qed iwettaq biex jipproteġi lil ftit u jiskarta l-ħtiġijiet tal-ħafna. Għalli l-Gvern qed jiddejjaq jisma' l-kritika tal-Oppożizzjoni, kritika għal Dr. Grech li tikxef kif il-Gvern huwa wieħed ta' frodi biss, frodi spiss. Għalli l-verità toffendi imma l-Oppożizzjoni mhix tiddejjaq tajda għax qal li l-verità se teħles lill-poplu mill-frodi tal-Gvern. Ikkwota mir-rapport tal-Kummissarju tal-Standards dwar il-ksur tetika tal-Ministri Clayton Bartolo u Clint Camilleri għalli dawn instabu ħatja li kistru żewġ artikli dwar il-kodiċi ta' etika, kistru sens ta' servizz u allura l-obbligu tagħhom li jaġixxu favur il-ġid komuni u l-artiklu dwar id-diligenza fejn minflok amministraw fondi pubbliċi baqalu bżulija għalli jażlu l-gwadan personali. Għalli jekk iż-żewġ ministri ma kellhomx diċenza jwarbu kellu jkun il-Prim Ministru li jneħħihom għaliex b'apoloġija biss il-ġustizzja ma ssirx. Dr. Grech għal il-poplu spiċċa bi gvern li ma jistax iddeċiedi favur il-poplu għalli dan ma kienx l-ewwel jew l-uniku każ ta' frodi, semma l-każ tal-isptarijiet u l-każijiet tal-karti tal-identità taċ-ċitazzjonijiet li ntefgħu fuq persuni oħra, l-eżamijiet tal-liċenzji tal-karozzi u l-każijiet tal-benefiċi soċjali u tal-housing soċjali. Temm jgħid li l-ħaġa komuni f'dan kollu huwa l-Prim Ministru għax kollox sar bil-barka tiegħu u li skont Dr. Grech m'għamel xejn biex dan kollu ma jseħħx.